Ir-residenti li joqogħdu fil-limiti ta' Ħażabbar fiż-żona magħrufa bħala St. Peters ilhom it-3 ta' Lulju li għadda mingħajr servizz ta' trasport pubbliku, preċiżament minn meta bdiet topera l-Arriva. Din iż-żona qed tikber u tiżviluppa u fiha joqogħdu mal-5,000 resident. Iċ-chairperson tal-Kumitat Amministrattiv ta' St. Peters, Marlene De Battista, qalet li r-residenti kienu moqdija sew bis-servizz kif kien jingħata qabel. Iżda issa r-residenti saħansitra qed ikollhom jorganizzaw trasport privat biex jagħmlu qagħdiet bażiċi. Hemm żoni oħra li spiċċaw mingħajr servizz ta' trasport pubbliku mindu daħlet fis-seħħ ir-riforma fosthom Bubaqra fiż-Żurrieq u n-Nigret. F'Taġorni u l-Kappara r-residenti spiċċaw b'servizz inqas frekwenti. Il-kelliem ewlieni Laburista l-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li kieku l-Gvern kellu għal qalbu l-komunitajiet ta' pajjiżna kien jieħu l-passi biex jitejjeb is-sitwazzjoni. Is-Sindku ta' Birzebbuġa Joe Farrugia qal li l-vjaġġ minn din il-lokalità lejn il-Belt Valletta minn 3 kwarti illum sar jieħu bejn siegħa u nofs u satejn. Is-Sindku ta' Ħażabbar Dominika Ġus qal li mindu beda jopera s-servizz tal-Arriva, ir-residenti Żabbarin qed ikollhom jimxu ħafna biex jaqbdu tal-linja għax tneħħew diversi stages. Is-Sindku ta' Marsa Skala Mario Kalleja qal li min ippjana r-roto tal-lokalità ta' Marsa Skala żgur li ma jafx il-ħtiġijiet tar-residenti u saħaq li r-rotta 91 għandha tkun waħda ċirkolari minn Whittleham lejn il-Belt u lura. Il-kelliem ewlieni Laburista Trasport Joe Sammut qal li l-flus li ntefqu fit-tfassil tar-rotot il-ġodda għandhom jingħataw lura għaliex ħolqu aktar problemi. Qal li l-Ministeru tat-Trasport u l-Ministeru tal-Edukazzjoni għandhom minnu fih janalizzaw is-sitwazzjoni u jaraw kif se jsolvu l-problemi li se jinħolqu meta jerġgħu jiftħu l-iskejjel.